Parti kbira mit-tradizzjoni orali tagħna hija marbuta mal-kalendarju reliġjuż. Fir-rokna li jmiss se nħarsu lejn kelmiet u frażijiet assoċjati mal-Għid il-Kbir flimkien ma' Noel D'Amato. Malli semmi l-għajt mal-ewwel tiġi mal-ewwel illum il-figolla li hija ħelwa tradizzjonali tagħha speċi ta' torta tal-lews b'diversi forom. L-ewwel forom tagħha kienu l-forom tal-ħaruf fejn anka il-membri tal-Mużew tas-Soċjetà Dottrina Nisranija bħalma fil-milied kienu jagħtu presepju bambin lil kull tifel u tifla, fil-żbidilajt kienu jagħtu ħaruf tal-gallettina lil kull tifel u tifla. Il-ħaruf is-simbolu tas-sagrifiċċju innoċenti illi mbagħad reġa' għam rebbieħ. Flajt barra il-figolli u dal-ikel ieħor tradizzjonali għandna wkoll pereżempju qabel kien importanti wkoll il-famuż bulentin, il-famuż bulentin tal-għajt. Dan il-bulentin kien illi inti fi żmien il-għajt rid taqdi il-preċetti tal-Knisja, ġifieri tal-anqas darba fis-sena rid tqer u titqarbin. Allura waqt li il-kappillan jew l-arċipriet ikun qed iżur id-djar ħafna drabi waqt it-berik, kien waqt din iż-żjara il-kappillan jiġbor il-bulentin tas-sena ta' qabel, illi fih ikollu rekord illi kull membru tal-familja tal-anqas fi żmien il-għajt għamel rara u tqarbina u jagħti il-bulentin il-ġdid għas-sena ta' wara. Dan il-bulentin li jagħti il-kappillan meta kont tmur titqarben bejn Sibt il-Glorja u ħadd it-Trinità, għax numru ta' ġimgħat wara l-għajt tiġi l-festa ta' Trinità, inti waqt li tkun qed titqarben kont tagħti dan il-bulentin ħafna drabi u l-abbati jibdilulek u jtik kart oħra li turi illi inti tkun tqarbint u ovvjament la tkun tqarbint tkun qerrejt ukoll. L-għajt imbagħad il-famużi marċi, jekk fil-ġimgħa kbira għandna l-marċi funebri mbagħad flajt għandna il-valzi u għandna il-famużi proċessjonijiet tal-irxoxt li l-iktar li huma famużi għalihom huma fil-Kottonera. Jekk naraw ukoll il-ġirja ta' Kristur Xoxt, mbagħad fil-Kottonera għandna l-ħadd filgħodu il-famużi ġirjiet u l-famużi proċessjonijiet ta' Kristur Xoxt. Anke l-ġirjiet huma differenti. Fil-waqt illi fil-Kottonera l-statwa ta' Kristur Xoxt biex jiġru biha inniżluha fuq l-idej, waqt il-ġirja jniżluha fuq l-idej ħalli jkunu żjed komdi u forsi żjed timmolla. Pereżempju, waqt li jagħmlu l-ġirja bl-irxoxt fil-belt, il-vara jħalluha fuq l-ispallej il-belt, jiġifieri anke hawn dawn it-traduzzjonijiet ta' kif issir il-famuża ġirja. Mbagħad pereżempju fi Kletti Bliet li t-tradizzjoni tal-għajt u tal-irxoxt hija qawwija u b'saħħitha ħafna kif kollha nafu. Pereżempju fil-Birgu għada sa ftit snin ilu s-sena l-oħra pruvaw ukoll jerġgħu jirrivajvjawha il-famuża begigga. Il-famuża begigga tista' tgħid fil-funzjonijiet reliġjużi maġġuri tal-Knisja dejjem kien ikun hemm tal-fifra u t-tambur idoqqu. Allura funzjoni speċjali bħalma ta' Sibt il-Għajt kien ikun hemm dawn ukoll. Imma mbagħad fil-Birgu żvolġiet mod ieħor fejn hemm ukoll storja marbuta magħha ta' xi ħadd li kienu xerqulu xi mogħża u li żvolġiet minn hemm. Imma din hija tradizzjoni ħelwa ħafna li tur dal-aħħar seklu wara il-funzjoni ta' Sibt il-Għajt kienu joħorġu fit-toroq jagħmlu l-istorbju ħajuru il-ferħ ta' Kristur Xoxta bil-katuba, plattin u affarijiet minn dawn. Hemm diversi sayings ukoll taqbiliet abbinati ma' dawn iż-żmien ta' festi, żmien tal-festi tal-għajt, għax kif nafu l-għajt jibda propju ma' Sibt il-Glorja mal-funzjoni l-kbira u jibqa' sejjer sa' għajt il-50, imma propju fil-funzjonijiet u fil-proċessjonijiet ta' Kristur Xoxt illi anka parti mit-tradizzjoni li kienet daħlet riċenti illi it-tfal iġibu il-figolli speċjalment u regali oħrajn tal-għajt illi jolluhom ħalli jbirikomlhom Kristu Xoxt, kien ikun hemm ukoll diversi taqbiliet, waħda minnhom fil-Kottonera hija tirliton, tirlitiera,
Kristu l-xoxta bil-bandiera tal-birgu ġraw bih u l-ġirien waqgħu bih. Mbagħad kienu jaddattawa wkoll kulħadd mhux biss il-klett bliet imma anke xi irħula wkoll addattawa. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.